Id-deputat mexxej Laburista Tony Abela qal id-diskorsi tal-Prim Ministru ta' Paolo Borċo Olivier lejliet iċ-ċelebrazzjonijiet tal-indipendenza kienu diskorsi li jżiraw firda politika f'jum li suppost huwa nazzjonali. Dan jikkontrasta ma' dak li qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat f'okkażjonijiet simili fejn dejjem appella l-laqda. Tony Abela żied jgħid li tal-missija kif il-Prim Ministru u l-Partit Nazzjonalista qegħdin jagħmlu mis-sitwazzjoni fil-Libja ballum politiku partiġan. Meta tul dawn l-aħħar xhur il-Partit Laburista ma għamel xejn biex ifixkel, anzi tal-appoġġ tiegħu f'dan il-mument tan delikat. Dawn huma kollha sinjali ċari li mexxejja tal-Partit Nazzjonalista jinsabu f'paniku, jgħid id-deputat mexxej minħabba l-firdiet li għandhom fih dawnhom b'riżenja ġib l-oħra. Intant il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzoppardi qal il-Partit Laburista f'kull qasam u kull imkien qed juri li huwa qrib in-nies. Saħaq li huwa min qed imexxi l-pajjiż li nqata' min-nies, intilef dinja l-bogħod min-nies u ma jistax jifhem dak li għaddej minnu n-nies bil-konsegwenza li mhux qed jagħti l-aħjar direzzjoni. U qal li minna ħajajt li għaddej minn żmien diffiċli f'pajjiżna ma jistax fl-istess nifs jieħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Min jieħu dik iż-żieda ma jistax jifhem id-diffikultajiet li għaddej minnhom min għandu dħul baxx jew għandu paga minima. Zrinzo Azzoppardi sostna li l-Partit Laburista qiegħed iwassal l-impenn tiegħu li jkun partit li joħloq opportunitajiet għal kulħadd għax iċ-ċavetta hija l-ħtieġa ta' aktar edukazzjoni u aktar suċċess fl-edukazzjoni tat-tfal u żgħażagħ f'pajjiżna.